L-Ordni ta' San Ġwan, l-Ordni ta' Malta, dak li ħakem Malta għal 250 sena, dejjem kellu idea tal-istorja tiegħu, l-istorja glorjuża li bdiet fi żmien il-Kroċati, mbagħad marru Rodi, mbagħad ġew Malta, u dejjem ridu jżommu l-memorja tal-passat tagħhom. Kienu sabu lil Bosio, Giacomo Bosio, li kien kiteb l-istorja ta' Malta, jew aħjar l-istorja tal-Kavallieri ta' Malta, li tasal sal-1572. Wara l-1572, il-Kavallieri ma kellhomx min qed jikdbilhom l-istorja u beda għaddej żmien u xtaqu li kollhom xi ħadd li jkompli l-istorja li kien beda Bosio. Kien hemm ħafna li ppruvaw bdew ma komplewx, ma ħallewhomx jikomplu, u fl-aħħar xi 100 sena wara Bosio, il-Gran Mastru ddeċida li jagħmel sforz ikbar mis-soltu biex jsib persuna iqabduh full-time biex jikteb l-istorja tal-Kavallieri ta' Malta minn fejn kien tħalla Bosio. Saqsi minn hawn, saqsi minn hemm, għalulu li hemm l-Italja hemm ċertu abbate Luca Cenni li kien bravu ħafna, li kien espert fl-istorja u li kien lest li jidħol għal biċċa xogħol. Saru ħafna negozjati ma' Luca Cenni, ġi Malta u fl-aħħar ftehmu. Ftehmu x'kellu jikteb, ftehmu kemm kellu jitħallas u ftehmu wkoll li kull kapitolu li jikteb kellu jibgħatu lill-Gran Mastru biex jiġi approvat. Luca Cenni fil-bidu ħa din l-istorja bis-serjetà u lesta l-ewwel volum li baqa' manoskritt. Għal xi raġuni li ma nitlux fiha, l-istorja li kiteb Cenni ma ġietx pubblikata. Inserta li jien qed nagħmel studju fuq dawn l-istejjer fis-sens ta' histories tal-Ordni ta' San Ġwan li ma ġewx pubblikati, u tlabt li nara l-manoskritt ta' Cenni li qiegħed fil-Biblioteka Nazzjonali. Ġabu li l-manoskrittu jien kont interessat biex nara x'kiteb da Cenni u bdejt inqalbu u l-ewwel żewġ paġni tal-manuskritt kien hemm stampa li ma tajx kasa, qallibta u bdejt naqra dak li kiteb fil-manuskritt Cenni li huwa interessanti ħafna. F'daqqa waħda qisu berqa f'moħħi għalli dawk li żewġ stampi li qbist x'inhuma. U mort lura lihom u baġeb sorpriża kbira u pjaċir kbir sibt li huma żewġ disinji meraviljużi. Immedjatament indunajt li huma ta' Mattia Preti, tal-famuż pittur Mattia Preti. Ħadd ma kien jaf bihom, qatt ma ġew pubblikati u jinsibthom b'kombinazzjoni. Fortuna. Dawn iż-żewġ disinji ta' Mattia Preti għandhom interess partikolari għax Mattia Preti ħalla ħafna disinji waraj. Imma dawk li nafu bihom huma l-biċċa l-kbira jew bil-lapes iswed jew aktarx bil-karbonċella ħamranija, u daw kienu studji preliminari. Dan ifisser li kien jagħmel l-ewwel kien jagħmel disin u mbagħad jaqilbu fil-pittura. F'dal każ dawn huma disinji kompleti bil-linka u bil-akkwarella griża għax l-idea kienet li dawn isiru inċiżjonijiet biex jiġu stampati. Dawn iż-żewġ disinji huma ta' valur enormi. Bejn li huma ta' kwalità kbira, bej għaliex għandhom storja fihom infushom, għandhom simbolizmu kbir, u qed jista' jikteb ktieb sħiħ fuq is-simbolizmu ta' iż-żewġ stampi, bej għaliex Mattia Preti ma kienx iħobb ipinġi portraits, ritratti ta' Gran Mastri, u hawnhekk hawn portrait ta' Gran Mastru Kottoner. U qed mill-ftit każi rarissimi li fih Mattia Preti għamel disin ta' persuna. Dawn ġew pubblikati, għamlu ftit kjas anke barra minn Malta għaliex ma jeżistux disinji oħra ta' Mattia Preti li huma preparatorji għal jew aħjar li huma lesti, kompleti biex jiġu stampati.